Duncan Psajla, il-poeta nazzjonali tagħna, ma ħallinniex biss ritmi melodjużi u rimi, sens ta' storja u identità, imma wkoll lingwaġġ figurattiv rik biex bijat li jibqgħu magħna ħafna wara li nkunu qrajna kitbitu. Imma li huma il-metafori u similitudnijiet ewlenin li ħaddem fil-poeżiji tiegħu. U x'inhu huma l-effetti tagħhom fuqna l-qarrija? Nistgħu ngħidu li fil-qalba tad-dinja poetika li kreja Duncan, naturalment dinja ispirata mill-ħajja tiegħu, imma hija dinja wkoll hija interpretazzjoni tal-ġrajiet u tal-personaġġi illi għex magħhom matul ħajtu. F'din id-dinja poetika tiegħu fil-qalba tagħha hemm id-dar, hemm din il-figura partikolari tad-dar, mhix id-dar kwalunkwe, hija dar illi Duncan jassoċja, jidentifika mal-figura ta' ommu, imma jassoċja wkoll, jidentifika mal-reliġjon kattolika, illi u jgħid li speċi trasmettiet lu ommu mal-lingwa Maltija, mal-kultura tar-raħal, mal-kultura tal-bdiewa, mal-valuri jena jgħidulhom hekk tradizzjonali illi u jassoċja mal-ħajja tal-passat biex ngħid hekk. F'dar każ naturalment ta' tfulitu, ma ċerta ħajja leġera illi mhix mobbija bl-ansjetajiet tal-adulti, tal-kbar, ansjetajiet li lilu propju f'daw is-snin, fis-snin 30, meta ħarġet din il-poezija Qotja Estiva numru 2 fl-1939, kien mobbi ħafna b'dawn l-ansjetajiet u kiteb fuqek fil-fatt. Meta kiteb lil Giuseppe Quellina fl-1933, dik is-sena wkoll, Duncan beda jmur il-qaliet San Ġiljan fej hija ambjentata din il-poezija Qotja Estiva numru 2 li qed nitkellmu fuqha. Rebaħni San Ġiljan, għax donnu s-sema rrid ikun li ħanin u jisma talbi. U qabel ma bdiet l-art fis-sajf tinħema, sew f'nofs il-qaliet sibdara l-qalbi. Sar il-ftehim, kien żmien il-ħsad taż-żara. U kollox kien nadif xi ġimgħa wara. U jgħid illi l-arqub tal-ħajja għall-bniedem huwa dar għall-qalbu. Nibda mid-dar, għax l-arqub tal-ħajja hija dar għall-qalbek bl-affruat nadifa fejn inġabar il-ħsieb u fejn il-ġrajja taddi minn fuqek ta' kuljum ħafifa. Bejta kennija fejn ta' ġliet u d-newa sura ma tirfes qatt mill-adba l-ġewwa. Ġifieri, jekk nippruvaw nimmaġinaw bniedem li qed jivvjaġġa fil-ħajja, il-fus tiegħu huwa l-arqub, il-parti ta' wara tas-sieq. Dak il-fus qed jgħid Duncan biex ngħid hekk dak kollu li jistrih fuqu biex ikun jista' jimxi l quddiem. Le jekk ikollok l-arqub saħħtu tista' timxi il quddiem. Dak l-arqub qed jgħid, dak il-fus tal-ħajja tal-bniedem huwa dar għall-qalbu. Issa dar għall-qalbu għandha dawk il-kwalitajiet li kont qed insemmi qabel. Speċjalment dar li hija abitata speċi mill-figura mimlija mħabba tal-omm din id-dar għall-qalbu li hija l-arqub tal-ħajja, l-fus tal-ħajja tal-bniedem, hija dar li hu jassoċja primarjament mad-dar idealizzata ta' tfulitu. F'din id-dar xkejkna bla tlellix ta' żina, issa mferħa bid-del, issa bid-dija, aktarx friska b'xi fewġa bnina li titkellem mad-dilja bellusija. Bejn ħafna serħu ftit tixil bla imrar naddissijat ta' wara nofsinhar. F'dan il-kumpless ta' ansjetajiet, Duncan ifittex punta referiment, ifittex biex ngħidlek kolonna li jista' jistrih magħha, dar li jista' jidħol fiha waqt il-vjaġġ diffiċli, komplikat, kultant tal-biża' tal-ħajja. U din id-dar hija propju din il-memorja li għandu, jassoċja ma' raħal dejjem idealizzat, ma' l-omm idealizzata, ma' reliġjon, ma' l-insien Malti.
mal-kultura li trabba fija u anki mal-ġrajiet gloriużi ta' Malta li ju jassoċjom ħafna mal-figura ma' din iġbija ċentrali oħra tal-om Malta hija om mhijiex ommu propja imma dik l-om nazzjonali hija ispirata ħafna mill-om personali bioloġika tiegħu. U marriċ ninsa ngħid li hawn madwari għandi ġirien tajbin il-ħlewwa tagħhom. Nies minn tagħna bla tarf, minn dawk ta' dari li tista' brisqek tiftaħ qalbek magħhom. Nies ta' darhom miġbura għalenija li jafu x'jiswa żmien, x'inhi trobija. Thank you.